u tispiċċa bil-karozza qiegħek f'xifer il-muntanja. Jiena Ryan Max vjaġġajt 85 pajjiż. L-istorja li ħanirrakkonta seħħet fil-Kirgistan. Jiena nħobb il-muntanja u nħobb il-road trips, allura żewweġ daw il-ġiex affarijiet. Darba fost l-oħrajn irrid ngħaddi minn Mountain Pass. Il-4x4 li kelli ma bdiex tiħħendilja dak l-off-road u niftakar nħares lejn il-persuna kont qed nivvjaġġa magħha u għedna għall ħares jiġrilek xi ħaġa u fuq għax hawn tibqa'. U t-triq ġiet tiżloq ħafna u l-4x4 bdiet tiżloq li daqsxejn. U din imbirka karozza skidjat li l-ġemba l-isfel mill-muntanja. U tispiċċa bil-karozza qiegħek f'xifer il-muntanja. In the middle of nowhere fil-Kirgistan madwar nofs il-lejl kesħa xoq il-għadam silġ biss madwarek. L-ewwel reaction kienet li ħanara kif ħanoħroġ il-karozza minn hemm. Iktar ma tajta first to reverse, it-tajers iktar għaqdu u iktar weħelna fis-silġ. U provajna nordu fiha. Ġifieri ħanqattaw il-lejl fil-karozza waħedna. Imma seraħ daqsxejn moħħi għal fatt li kellna biżejjed ilma, biżejjed ikel u shelter. Reception ma kienx hemm, ġifieri ma stajtx nibgħat għajjut jew inċempel il xi ħaġa, skenna nistennew. Ħadna deċiżjoni dak ftit ħin ġifieri li nagħmlu abandon ship u ħaniġru għal isfel lej il-villaġġ. U nilmħu żewġ irġiel li kienu qed jistadu fix-xmara, ma jafux kelma bl-Ingliż u għafiċnajnihom u provajt nispjegalhom x'ġara ma ġarax. U daw deru li ridu jgħinuna. Ovvjament f'każ hekk meta ssib stranġier illi jrid jgħinek mhux dejjem maqli li taċċetta mal-ewwel kull forma ta' għajnuna, imma l-intuition qalt li dawn nista' nafdhom. Daw għabbewna fil-karozza tagħhom, ħadna d-dar tiegħu, qal il-mara issajrinna u tawna ikla ta' barra minn hawn, ġifieri ħadu ħsiebna u sadattant vera li ċempel tnejn minn sħabu, wieħed minnhom li kellu 4x4 kbira u tlaqna b'din l-imbirka Pajero kollha kemm aħna, ġifieri fl-aħħar kważi kien dalam imma bdejna tilgħin lejn il-karozza tagħna. U kultant ftit metri daw jisaqsu nisma' fejn il-karozza tiegħek. U jimbdejn idhom għaddejt minn hawn imma iktar il fuq. Finalment insomma emnuni bqajna sejrin sibna l-karozza tiegħi fil-ġemb tal-muntanja insomma, kellhom il-winch, kellhom l-odda neċessarji insomma, bil-pala neħħu s-silġ. Il-karozza rnexxielna nirmunkawha minn fejn kienet għal fuq it-triq. Ovvjament din nibqa' niftakarha u hija messaġġ li l-ewwel ħaġa meta jkollok bżonn xi ħaġa saqsi dejjem u li l-umanità hija sabiħa wisq u meta tkun f'pajjiżek u tkun waħdek tirrealizza kemm l-umanità hija sabiħa. Isma' ħallili waħda follow. Ejja.